Il-fidi f'personaġġi bibliċi. Alla l-imbierek f'Ġesu Kristu ħabni, avdani u għamilni ibnu. Għalhekk minn għandi nistenna fiduċja sħiħa, fidi sħiħa u risposta għal din l-imħabba tiegħu lejja. Iridni nintelaq f'idejh għal kollox u f'kollox għax hu missieri. Il-fidi trid tweżilni fil-provi tal-ħajja. Min jibqa' jemmen minkejja t-tiġrib kollu li jiġi fuqu ikun kapaċi bil-grazzi tal-Alla li jirbaħ imqar jekk imut għax ikun baqa' jafda f'dak li jista' jsalvah u li jibqa' miegħu imqar fl-eħreġ tbatija, iġġorr is-salib miegħu u jagħtih il-kuraġġ. Il-mulej Alla tagħna huwa fidil u ħanin. Ħanin u ta' qalb tajba l-mulej. X'jagħmel min jemmen tassew? Juri l-fidi tiegħu u mhux jaħbiha. San George Preka jikteb: Urini l-fidi tiegħek mill-opri tiegħek. Waqt il-prova kollox u liedi. Il-fidi tissaħħaħ fit-tiġrib. Min jemmen tassew waqt il-prova jersaq aktar lejn Alla u mhux joħodha kontra tiegħu. Iżid il-kuntatt tiegħu ma' Alla permezz tat-talb u jibqa' jemmen għax jaf li dan Alla tajjeb u ħanin ma jqarraqx bina. U refa' fuq id-dnub tagħna, in-niket u d-tbatija tagħna. Min fejn tiġina din il-fiduċja f'Alla? Il-fidi tiġi mis-smigħ tal-kelma ta' Alla li wara li nisimgħuha inħalluha tinżel f'qalbna u nożżuha biex ngħixuha tassew. Il-fidi nirċevuha fil-Magħmudija, insostnuha fl-Ewkaristija u nfejquha fil-qrar. Il-fidi tissaħħaħ fina permezz ta' eżempji ta' nies bħalna li wieġbu tajjeb għall-fidi tagħhom u ma beżgħux fit-tiġrib kbir li ġie fuqhom. Riflessjoni. Mulej, jiena nħobbok u nemmen fik bil-verità. Ejni fin-nuqqas ta' fidi tiegħi u tħallinix inwarbek fil-prova. Irrid nistqar il-lealtà tiegħi lejk. Inti Alla kbir u qaddis, tkun imbierek f'kull tmexxija providenzjali tiegħek. Għax inti taf x'qed tagħmel u li tagħmlu bl-imħabba. Nadurawk mulej Alla tagħna u nirringrazzjawk fil-waqt li nitolbuk tħares lejna u tħenn għalina. Inkomplu nirriflettu fuq is-silta ta' San George Preka, il-Karizma, li hija msejħa hekk għax titratta dwar id-don li Alla tal-bnedmin kif hemm miktub. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Wara kull vers ngħidu flimkien tifħir u glorja lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Li bent Alla sar bniedem u bih id-dinja ntrebħet. Tifħir u glorja lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Li bent Alla sar bniedem u bil-qawmien tiegħu reġġa' bilna il-ħajja tagħna. Tifħir u glorja lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Li bent Alla sar bniedem u tal il dawk li jemnu is-seta
li jsiru li Alla u fetħilhom is-satna tas-sema. Tifħiru glorja lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Li bent Alla sar bniedem u rrikonċiljam lil mitinbin mal-Missier bħala l-uniku medjatur bejn Alla u l-bnedmin. Tifħiru glorja lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Li bent Alla sar bniedem u bir-rabta tal-imħabba ġabarna ħaġa waħda. Tifħiru glorja lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Ejjew nippruvaw sabiex millum sada nirrepetu ta' spiss din il-ġakulatorja sabiex niftakru f'Alla tagħna li tant iħobbna. Sinjur Alla, f'xejn ma nistgħu nimitawk ħlief l-imħabba. Ngħidu flimkien, Sinjur Alla, f'xejn ma nistgħu nimitawk ħlief l-imħabba.